Balzan iddefendew it-tieni post tal-klassifika tal-kampjonat Premier b'rebħa ta' 3-0 kontra Tarxin. Fis-27 minuta Balzan fetħu l-iskor kien Lajden Mikallef li rċieva ballun darma plejer u b'xut fil-baxx perfett qeleb lil Xranz għal gowl tal-vantaġġ. Għaddew 3 minuti u Balzan irdupjaw mill-istess naħa leminija xut b'saħħtu ta' Alanda Silva Souza ma ta' l-ebda ċans lil Xranz salva. Faċli għal Balzan niskorjaw ieħor qabel il-mistrieħ biex issiġġellaw il-partita. Din id-darba ħarba min-naħa xellugija tal-Fred Fjong li baqa' javanzaw minn pożizzjoni angolata xorta waħda rnexxielu jsib ix-xibka l-skor finali ta' 3-0. Pena Beltre b'azzjoni mill-isbaħ fuq in-naħa leminija qassam lejn in-nofs lejn Aiden Friġġieri li b'xutt fil-pront qeleb lil Barktus. Fid-29 minuta lob St. Andrews irduppjaw l-iskor meta Santiago Malano żbalja l-pass seraq il-ballun Pena Beltre li qabbes minn fuq Barktus għat-tieni gowl tal-Luxol. Nofs il-kaxxa l-kbira fera l-ġirja tal-Captain Joseph Farrugia li tefa' l-ballun wara Barktus għat-tielet darba. Kien biss kwarta mit-tmiem meta l-Beltin naqsu d-distak meta cross ta' Pani wasal għand Velasco li b'daqqa taras mill-isbaħ skorja l-Beltin imma kien tard wisq għal rimonta.